Il-Gvern Soċjalista jinsab f'paniku u hekk kif kienet se tibda d-diskussjoni dwar il-protezzjoni tal-embrjuni ħassar is-seduti tal-Parlament. Bil-Partit Nazzjonalista jinsisti li dan hu gvern li ma jimpurtax mill-interess tan-nies. Għax il-Prim-Ministru għandu daru mal-ħajt qafas il-panic button. Gvern li jinsab f'paniku għaliex dan il-ħin propju li bħalissa qegħdin nagħmlu din il-press conference fil-Parlament kellna niddiskutu l-awtorità dwar il-protezzjoni tal-embrjoni. L-awtorità dwar il-ħajja. Dwar din il-mossa tal-Gvern tkellmu l-Viċi Kap għall-Affarijiet Parlamentari David Aġus, il-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar, kif ukoll id-Deputat Carol Aquilina. David Aġus qal li l-għeluq tal-Parlament sar bla avviż u bla konsultazzjoni mal-Oppożizzjoni u kontra dak li kien miftiem fil-House Business Committee. B'din il-mossa, il-Gvern ħassar dibattiti importanti fosthom fuq il-protezzjoni tal-embrjuni, l-ippjanar u l-ambjent. Il-Whip Robert Kutajjar min-naħa tiegħu qal li dan hu każ bla preċedent u spjega li lanqas l-uffiċċju tal-Speaker ma kien jaf b'dan it-tibdil. Dan kollu juri disrispett lejn l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u jibgħat messaġġ qawwi li d-demokrazija f'pajjiżna qed tiġi medda. Dan huwa każ illi jerġa' jibgħat ukoll messaġġ qawwi illi id-demokrazija iva f'pajjiżna fejn tiġi prattikata suppost fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż ġiet ukoll u qiegħda tiġi medda. Min-naħa tiegħu Carol Aquilina fakkar li l-ħidma fil-Parlament timxi bil-kunsens taż-żewġ naħat. Il-Gvern kien tal-kelma tiegħu li jsir dibattitu fuq l-awtorità li tipproteġi l-embrjuni, iżda naqas milli jagħmel dan. Għaliex għandna gvern illi anke dwar l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż mhux qiegħed iżomm kelmtu. U mhux iżomm kelmtu wkoll bħalma ma żammx kelmtu wkoll fuq affarijiet oħrajn fil-pajjiż. Per-eżempju, dwar ġlieda kontra l-faqar, ma żammx kelmtu, dwar il-meritokrazija, ma żammx kelmtu l-gvern, dwar il-housing, għadna sitwazzjoni illi għadna m'għandniex unit wieħed li hu wieħed f'dal pajjiż li sar minn dan il-gvern preżenti. Minkejja l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju ma jaffettwaw bl-ebda mod il-ħidma tal-Parlament Malti, għall-ewwel darba fl-istorja, il-Gvern impona dan l-aġġornament twil mingħajr konsultazzjoni. Fil-fatt kien il-Whip tal-Gvern Byron Camilleri li ħabbar li kien qed jaġġorna x-xogħol tal-Kamra għat-tlieta 28 ta' Mejju mingħajr ma din qatt kienet indikata waqt il-laqgħa tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra li tlaqqa fil-jiem li għaddew.